F'intervista l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela stqarr kif dan il-Gvern qatt ma beża mir-riformi u l-Gvern immexxi minnu qed jara li jimplementa l-bidliet neċessarji sabiex jindirizza fejn fil-passat seta' sar aħjar. Innota kif b'riformi bħal dik li ser tkun diskussa fil-Parlament tal-kirjiet ta' qabel l-1995 u tal-użu tal-kannabis, il-Gvern qed jara li ssir bidla fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Għamilna riformi li jiżguraw framework għal pajjiżna robust ta' governanza li fejn seta' sar aħjar isir aħjar fil-futur. Imma mbagħad għamilna l-bidliet li tant ġabu differenza fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Tkellem ukoll dwar it-trasport fejn spjega li pajjiżna għandu miri kbar ħafna sabiex issir qalba għal trasport iżjed sostenibbli. Hawn innota kif din il-ġimgħa tabru numru ta' skemi b'botijiet bla preċedent sabiex jinċentivaw il-qalba għal karozzi elettriċi. Qal kif din il-qalba qed issir billi n-nies ikunu inċentivati u mhux billi jkunu ntaxxati modi differenti ta' trasport li ma jaqblux mal-miri li għandu pajjiżna f'dan is-settur. Innota kif fl-ewwel ta' Ġunju ser jibda jingħata s-servizz tal-fast ferry bejn il-Belt Valletta u l-Imġar Għawdex li ser ikun affordabbli. Stqarr kif dan il-Gvern għandu viżjoni kbira għal din il-gżira u qal kif fil-waqt li dan il-Gvern ser jara li din il-gżira ma tkunx irrovinata bi żvilupp li ma jagħmilx sens, ser jara li ssir gżira carbon neutral. Dr. Abela nnota wkoll kif l-aħħar snin qed isir xogħol bla preċedent fuq l-infrastruttura stradali ta' pajjiżna fejn diġà tlestew il fuq minn 300 triq residenzjali bħala parti mill-investiment ta' 700 miljun euro. Niftakru kemm konna jew forsi nifirħu li jiġi xi kap ta' stat importanti biex jingħata saf tarmak, u mbagħad kemm iservi kienet kwistjoni oħra. Illum dak iż-żmien spiċċa. U spiċċa x'nemmnu bis-saħħa li jekk pajjiżna irid jattira turiżmu ta' kwalità, jekk irid jibqa' joffri kwalità ta' ħajja aqwa għall poplu tagħna u huwa doveruż fuqna bħala gvern li noffru kwalità ta' ħajja tajba lin-nies tagħna, irridu noffru infrastruttura tajba. Mistoqsi dwar iż-żjara li għamel fil-Libja stqarr kif il-laqgħat kienu kordjali u ż-żewġ naħat kienu ċari dwar x'qed jistennew minn xulxin. Qal kif fil-Libja hemm potenzjal qawwi għall-investiment mill-Maltin anke fid-dawl li issa hemm gvern li ddaħħal element ta' stabilità fil-Libja. Qal kif il-potenzjal f'dan il-pajjiż qed taraħ l-Unjoni Ewropea wkoll anke fid-dawl li l-President tal-Kunsill Ewropew stess, Charles Michel, ukoll żar il-Libja. Dr. Abela stqarr kif ma nistgħux inħarsu lejn dan il-pajjiż bħala sors ta' immigrazzjoni u spjega kif is-soluzzjoni hija li jitwaqqaf l-influss tal-immigranti minn nofsinhar tal-Libja u mill-kosta fit-Tramuntana filwaqt li jkun hemm rilokazzjoni meta dawn iż-żewġ rimedji jfallu. Dik hija serjetà oħra li hemm li tiddistingwina bejn ta' qabilna u aħna. Qabel 2013 kienet il-politika tagħhom. Kull min jaqbad bid-dajsa daħħal f'Malta. Dik kienet ir-realtà. Aħna ħdimna b'mod differenti. Qed ngħidu titratta l-kwistjoni minn aspett uman u umanitarju, m'hemmx dubju, imma mbagħad ukoll irridu nitilqu mill-pożizzjoni li pajjiżna ma jiflaħx iżjed pressjonijiet sproporzjonati fuqu, imma ngħidu dan, imma nofru soluzzjonijiet ukoll. Il-Prim Ministru Robert Abela stqarr kif dan il-Gvern irid ikompli jagħmel il-bidliet neċessarji b'saqaħ mal-art u jżomm idu fuq il-pols tan-nies. Fl-istess waqt iżda rridu nibqgħu viċin in-nies. Ma nistgħu inħallu l-ebda numri li tikbrilna rasna għaliex dak ikun l-ikbar żball li qatt nistgħu nagħmlu. Rridu nibqgħu viċin in-nies. Nifhem li għad hemm min huwa muġuħ u hemm weġgħat li rridu nindirizzawhom.